Is-saċerdot Awċitun Fabio Attart inħatar bħala l-11 suċessur ta' Don Bosco bħala ir-rettur maġġur tal-Kongregazzjoni Salesjana. Din il-ħatra sinifikanti timmarka l-ewwel darba li ċittadin Malti qed jassumi din il-pożizzjoni ferm għolja u prestiġjuża fejn se jkun qed imexxi kongregazzjoni li topera f'136 pajjiż differenti minn madwar id-dinja b'aktar minn 15,000 istituzzjoni u kważi 14,000 membru ikkonsagrat. L-elezzjoni tiegħu saret wara laqgħa ta' 220 provinċjal u delegat f'Turin l-Italja. Don Fabio li huwa iben il-parroċċa ta' San George fir-Rabat Għawdex ħadem u għadu jaħdem qatih fost iż-żgħażagħ kemm f'Malta u Għawdex kif ukoll barra minn Xtutna. Il-kontribut tiegħu għall-Knisja Universali ġie rikonoxxut fl-2018 meta Papa Franġisku ħatru bħala konsulent tad-Dikasteru għall-Lajċi, il-Familja u l-Ħajja. Il-parteċipazzjoni tiegħu fis-Sinodu taż-żgħażagħ ukoll enfasizzat l-impenn tiegħu li jagħti vuċi liż-żgħażagħ u jrawhem integrazzjoni akbar fosthom fil-ħajja tal-Knisja. Attart twieled fil-Fontana fl-1959 waqt li jagħmel il-professjoni tiegħu bħala Salesjan ta' Don Bosco fl-1980 u ġie ordnat saċerdot fl-1987 wara li temm l-istudji tiegħu fl-1988 flimkien ma' Salesjan ieħor intbagħat jiftaħ preżenza ġdida Salesjana fit-Tuneżija. Fost il-bosta esperjenzi teoloġiċi pastorali u akkademiċi tiegħu Father Fabio kien ukoll l-ewwel direttur tal-Istitut ta' Formazzjoni Pastorali li twaqqaf bħala risposta s-sejħa li ħarġet mis-Sinodu Djoċesan tal-2003 biex tiġi promossa u kkoordinata il-formazzjoni tal-insara fl-Arċidjoċesi ta' Malta. Fi-stqarrija l-Arċidjoċesi ta' Malta qalet li f'telefonata ma' Father Fabio ftit wara tħabbira tal-ħatra tiegħu l-Arċisqof Charles Scicluna u l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi awgurawlu għal din il-ħidma l-ġdida u weduh is-sapport u t-talb tal-Knisja f'Malta. Il-Knisja f'Għawdex ukoll qalet li qed tifraħ bl-aħbar li wieħed minnu lieda ġie fdat b'din il-missjoni ferm kbira. Bekk issa s-Salesjani huma t-tielet ordni reliġjuża f'Malta li qatt kellhom ġeneral Malti wara l-ordni Terezjana li kellhom lill-Patri Giuseppe Bela u dak Agostinjan Patri Paolo Mikallef.